Uffiċjali għad-Diviżjoni tar-Regolazzjoni Veterinarja ħarġu bosta ordnijiet lis-sidien ta' razzett tal-baqar fil-Fgura wara li minn spezzjoni li saret irriżultaw qatt ta' nuqqasijiet. L-ispezzjoni saret ftit wara li tellew sensiela ta' ritratti fuq il-midja soċjali li kienu juru bosta baqar u oġġiela li ma kinux jidhru f'kundizzjoni tajba. L-uffiċjali ħarġu numru ta' ordnijiet fosthom li jitnadda fir-razzett, trattament mediku lill-annimali li jeħtieġuh u li jitranġaw il-kundizzjonijiet fejn jorqdu l-annimali. Barra minn hekk l-uffiċjali ordnaw li l-art titranġa b'tali mod li ma tibqax tiżloq u jonqsu l-annimali preżenti biex ikun hemm immaniġjar aħjar. L-uffiċjali sabu wkoll li r-riżultati tat-testijiet mikrobioloġiċi fuq il-ħalib huma tajbin. Ingħad li minħabba li s-sit tar-razzett miet riċentament għaddejjin diskussjonijiet dwar il-futur ta' dan ir-razzett. Fi stqarrija s-Segretarjat Parlamentari għal ħarsien tal-Annimali qal li kif titlesta l-investigazzjoni fuq dan ir-razzett se jintbagħat minnu fih rapport lill-Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali li se jinkludu wkoll l-azzjoni ta' nfurzar li għandha tittieħed. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.